L-Aġenzija tal-Kreditu Internazzjonali Standard & Poor's tat il-credit rating ta' B+. Standard & Poor revetit l-outlook tagħha minn wieħed negattiv għal wieħed stabbli għal korporazzjoni Enemalta. Meta tlajna fil-gvern, sibna credit rating tal-Enemalta li kien batut ħafna u l-outlook għal l-Enemalta kien wieħed negattiv skont Standard & Poor's. Sibna sitwazzjoni fejn id-dejn kien ta' aktar minn 840 miljun euro u ma kienx hemm pjan biex nirranġaw is-sitwazzjoni ġewwa l-korporazzjoni. Kienet sejra fl-istess direzzjoni li kienet għaddiet minn Tarzna u l-Enemalta. Il-Ministru tal-Enerġija u l-Konservazzjoni tal-Ilma Konrad Mizzi fisser kif Standard & Poor's revetit l-outlook tal-korporazzjoni Enemalta għal wieħed pożittiv għabbażi tal-pjan holistiku tal-Gvern għal dan il-qasam. Dan il-pjan jinkludi l-Memorandum of Understanding li l-Gvern iffirma mat-tieni l-akbar ekonomija fid-dinja ċ-Ċina u l-qalba għal gas minn heavy fuel oil kif ukoll il-proġett tal-Interconnector li dan il-Gvern baqa' għaddej bih. Barra minn hekk il-pjan jaħseb ukoll għall-implementazzjoni tar-riforma komprensiva fis-settur tal-enerġija u ristrutturar finanzjarju fil-korporazzjoni Enemalta. Aħna mal-ewwel bdejna bi pjan ta' bidla ġewwa l-Enemalta. Nedejna proġett biex naqilbu l-power station għal gas biex bih inkunu nistgħu innaqsu l-ispiża tal-ġenerazzjoni u inkunu nistgħu raħsu t-tariffi għal familji Maltin u Għawċin u għan-negozji. U attirajna wkoll investiment li qed naħdmu fuq bħalissa mill-tieni l-ikbar ekonomija fid-dinja through China Power Investments biex l-Enemalta jkollha injezzjoni ta' kapital tant meħtieġa. Dan huwa ċertifikat ieħor għall-Gvern Malti li juri li fl-Enemalta il-Gvern qed jimxi f'direzzjoni tajba. Ftit ta' xhur ilu Standard & Poor's qalet li s-settur tal-enerġija qed jimxi b'mod li jsaħħaħ il-qagħda finanzjarja ta' pajjiżna. Permezz ta' dan il-pjan ta' enerġija u riformi li qed jitwettqu se tkompli tissaħħaħ il-ħidma tal-Gvern favur tkabbir ekonomiku li ġa qabeż kull aspettiva inkluż ta' Standard & Poor's stess.